L-Aġenzija tal-Pensjonijiet fl-Iżvezja ħadet il-każ Falcon Funds għand il-Pulizija għax minn tarif li natala jista' jirriżulta li kien hemm attività kriminali fil-mod kif tmexxew l-affarijiet. Għal dan Mawa News Jimmy Larson kellim għall-Aġenzija. Wieħed mid-diretturi ta' Falcon Funds huwa l-eks Ministru Tonio Fenech u l-każ idur ma' pensjonanti li b'mod fraudulenti kienu mġela jitrasferixxu flus għal fond li Fenech huwa direttur tiegħu. Meta l-ħadd li għadda ħarġet l-aħbar li l-każ għadda għand il-Pulizija, Tonio Fenech ħareġ jgħid li l-flus qed jitħallsu lura u lest jikkopera f'kull investigazzjoni. Iżda il-kellim tal-Aġenzija qal li l-ewwel flus għaddew fl-istess jum li sar ir-rapport għand il-Pulizija. Last week it was like this. On Tuesday we got the bigger part of the money from last week we got on Tuesday, and the same day we reported them to the police. Żied jgħid li l-flus kellhom jitħallsu 4 xhur ilu. Dan wara li Falcon Funds tilfet każi li qajmet u issa anke l-MFSA qed tinsisti li l-flus għandhom jitħallsu. That it has been 4 months since we ended the agreement, and we should have been the funds should have been redeemed immediately. We ended the agreement on June 15th, and according to the European UCITS regulations, they should start redeeming the funds and paying us immediately, and they haven't done that. Kien f'dan l-isfond li l-Aġenzija Żvediża ħadet il-każ għand il-Pulizija, partikolarment meta tqajmu suspetti ta' irregolarità fil-mod kif il-flus kienu qed jaslu. Because we got information, first-hand information, that this could be criminal acts behind all this, behind our hardship to get the money back, and also behind some of the schemes, financial solutions and tools. So that's why we report it. Jider li l-uniku mod biex l-Aġenzija issegwi tranzizzjonijiet tal-flus huwa permezz ta' dialogu ma' tal-Falcon Funds. Anke jekk fl-istqarrija Tonio Fenech qal li bħala direttur tal-fond lest jiddialoga, Jimmy Larson qal li l-Aġenzija Żvediża qed issib il-bibien magħluqa. The only way to follow the process is to have a dialogue with Falcon, but since the MFSA in Malta, they are having the supervision of Falcon, and we have no dialogue or contact with MFSA because they are abiding the regulations of secrecy, or how it's the English word for it. They don't tell us what they are doing. Larson temm jgħid li l-azzjoni li ħadet l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet mhijiex f'isimha iżda f'isem dawk il-pensjonanti Żvediżi li jagħmlu ħajjithom ifadlu u li jistgħu jispiċċaw b'ta' fuqhom senduqhom bl-azzjonijiet tal-kumpanija li tagħha Fenech u direttur.